Is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali, Andy Ellul, uffiċjalment nieda l-Young Shapers Forum, inizjattiva ġdida li se tkun qed tara tfal ta' bejn il-11 u l-15-il sena jingħataw spazju fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali, l-MCESD, biex irresqu l-idejat u l-femmit tagħhom dwar bosta temi differenti. Matul din it-tnejdija, studenti ħadu l-opportunità biex isiru jafu dwar kif jaħdem l-istess MCESD, filwaqt li nataw iċ-ċans jitkellmu dwar x'jixtiequ jaraw differenti fil-pajjiż. Bħala gvern, mhux biss irridu nagħtu l-opportunità lil dawn iż-żgħażagħ li jipparteċipaw u jagħtu l-voċi tagħhom, imma wkoll li jfasslu l-futur tagħhom, ifasslu l-futur għal ġenerazzjonijiet futuri. Marija Mikallef li għadha kemm inħattret iċ-chairperson il-ġdida tal-MCESD enfasizzat dwar l-importanza li ġenerazzjonijiet iżgħar jiġu involuti f'diskussjonijiet nazzjonali u saħqet li l-Young Shapers Forum se jkompli jsaħħaħ l-inklusività fid-dialogu soċjali. Il-Kummissarju għat-tfal Antoinette Vassallo li kienet preżenti għall-okkażjoni enfasizzat l-importanza li tfal li kollhom dritt jipparteċipaw b'mod attiv u li jkunu vuċi għal dak li jixtiequ jaraw f'pajjiżhom.